Terremot fil-gvern ta' Muscat, ġurnata ta' tensjoni, Malta in turmoil, meltdown, Joseph Muscat 17 Black Tuesday. Dawn huma t-titli ewlenin tal-ġurnali tal-erba' l-għada ta' jum imqanqal li jeżżes lill-gvern ta' Joseph Muscat mill-qiegħ. Jum li beda bir-riżenji ta' Chief of Staff Keith Schembri u tal-Ministru Konrad Mizzi, l-autosospensjoni tal-Ministru Chris Cardona, kommozzjoni fil-Parlament u li intem beluf ta' nies jinżlu fil-Belt Valletta bajta għal-ġustizzja u biex Joseph Muscat jirriżenja mill-kariga. Il-ġurnali Nazzjoni dedika l-ewwel faċċata għar-riżenja ta' Keith Schembri u Konrad Mizzi u l-autosospensjoni ta' Chris Cardona. Fl-ewwel faċċata wkoll ritratt tal-eluf li protestaw quddiem Kastilja kif ukoll riferenza d-diskors tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fil-Parlament. Il-ġurnal Times of Malta jiddedika l-faċċata ta' quddiem b'ritratt ta' dimostranti quddiem il-bini tal-Parlament u titlu kbir Malta in turmoil. L-istess The Malta Independent b'ritratti ta' Konrad Mizzi, Keith Schembri, Chris Cardona, il-Prim Ministru Joseph Muscat u Jorgen Fenech bit-titlu Joseph Muscat's 17 Black Tuesday. Il-ġurnal Malta Today juri ritratti tal-erba' protagonisti Joseph Muscat, Keith Schembri, Konrad Mizzi u Chris Cardona bit-titlu ikun kelma waħda, meltdown. Anki l-Orizzont jiddedika l-faċċata ta' quddiem għall-avvenimenti ta' tlieta bit-titlu Ġurnata ta' tensjoni b'ritratti ta' Schembri, Mizzi u Cardona. Editorialment il-ġurnali kollha b'eċċezzjoni waħda jitkellmu dwar il-pożizzjoni ta' Joseph Muscat li m'għadix waħda tenibbli. In-nazzjon jistaqsi x'qed jistenna l-Prim Ministru biex jimxi fil-passi ta' Keith Schembri u jirriżenja hu wkoll mill-kariga. Jistaqsi liema Prim Ministru f'pajjiż demokratiku ma kienx jirriżenja f'ċirkostanzi meta Chief of Staff tiegħu ikun implikat f'każi serji ta' korruzzjoni u issa wkoll brabta ma' assassinju ta' ġurnalista li kitbet dwar skandlu wara l-ieħor. Fl-editorjal il-ġurnal Times of Malta jkwota ċ-ċaħda tal-Prim Ministru li qal li mhux se jirriżenja. L-editur jgħid li fid-dawl ta' snin li ma ħax azzjoni, il-qrubija li għandu ma' Keith Schembri u suspetti li din iġibu fuqu u r-rwol tiegħu f'din is-sitwazzjoni politika, il-Prim Ministru għandu jerġa' jaħsibha. L-editorjal ta' The Malta Independent jgħid li kulħadd għandu jitlaq u kull deal għandu jiġi investigat. Dan jinkludi wkoll il-Prim Ministru hekk kif in-nuqqas ta' Muscat li jaġixxi juri jew kompliċità jew nuqqas gravi ta' ġudizzju. Anke l-ġurnal Malta Today editorialment isostni l-pożizzjoni tal-Prim Ministru mhijiex tenibbli u l-jum ta' tlieta kien il-milja tal-ikbar ġudizzju żbaljat li għamel Joseph Muscat fil-karriera politika tiegħu, dik li żamm u baqa' jiddefendi lil Keith Schembri u Konrad Mizzi minn meta inkixfu lura fl-2016 li kellhom kumpaniji sigriti fil-Panama. L-uniku editorjal li ħa pożizzjoni differenti kien dak tal-Orizzont li fil-waqt li tkellem dwar is-sitwazzjoni li għaddej minnha l-pajjiż, b'differenza tal-ġurnali l-oħrajn, l-Orizzont tiffoka l-editorjal tiegħu b'attakk fuq l-oppożizzjoni li qed tinsisti li s-sitwazzjoni politika għandha tkun diskussa b'mod urġenti fil-Parlament.